hawn wara l-pjanu issibni għax-xogħli jindoq ta' kuljum malli jien narak dieħla ħarsti fuqek iddum. Tiġi kull nhar ta' ġimgħa nikkustak kemm tħobb isfin u għalkemm tipprova titbissem minn taħt narak għajnejn miksurin. Naf għala tkun imdejqa għalkemm taħseb li jien ma narax. Naf li dak li tkun miegħu sura ma jitrattax. Kull ġimgħa tidher differenti, int jonqos id-daħku tbissi u minflokhom waqt id-daqq tiegħi jien qed nara tmuħu tbenġin. U ħalek mill-qalb nitolbok biex miegħu ma tisfinx li tħallix dar-raġel li dawrek illum jerfa' idu u jħannek miegħu waqt li jien qed indoq tħallinix kompliċi inkun. Reġa' wasal nhar ta' ġimgħa biss lilek ma ilmaħtekx. Ninkwieta u naħseb fuqek lejla sħiħa ma rajtekx. Mitħsib għaddej minn moħħi nixtieq imqar narak min jaf jekk intux qed tibki jew inkella qed tisfen ma dak. U ħalek mill-qalb nitolbok biex miegħu ma tisfinx li tħallix dar-raġel li dawrek illum jerfa' idu u jħadnek miegħu waqt li jien qed indoq tħallinix kompliċi inkun. Iftaħ għajnejk u aħrab il-bogħod miegħu li tibqax. Isma' dal-kliem u hu dal-parir sifna oħra taċċettax. Illum mhux nhar ta' ġimgħa qed narak fuq l-aħbarijiet bid-daqqiet lilek sabu mejta dan tort tiegħi għax żammejt iskiet l-aħħar żifna fis-skiet. Grazzi.